Il-poplu Malti Wawċi reġa' wara kemm għandu qalb kbira kif fil-maratona Brisq Puttinu li saret matul il-jum tal-ġimgħa l-kbira inġabret somma rekord ta' 3,133,430 euro. Somma finali 3,133,430 euro! Dawn il-fondi primarjament se jmorru biex tinxtara binja ewlenija fiċ-ċentru ta' Londra fejn tkun tista' tilqa' fiha familji li jkollhom xi ħadd tażiż bżonn kura fi sptar fl-Ingilterra. Dawn l-appartamenti li se jissemmew għat-tabib Viktor Calvania, it-tabib tant maħbub u fundatur ta' Puttinu Cares li mit-kmieni din is-sena huma viċin ħafna ta' sptarijiet li jintużaw minn familji Maltin. B'hekk se jonqos l-iskareġġ fost sfidi oħra li jkunu għaddejjin minnhom dawn il-familji minħabba l-mart. Fisem il-Gvern Malti il-Prim Ministru Dr. Robert Abela għamel referenza ftehim li laħaq il-Gvern ma' Puttinu Cares biex tinxtara l-binja fiċ-ċentru ta' Londra u ta' 50,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Ġusti biex dan il-proġett massiċċju ta' fejda jkun jista' jsir. Illum nista' nħabbar ukoll qegħdin nagħtu għajnuna oħra donazzjoni ta' 50,000 euro mill-Fond tal-Good Causes. Grazzi ħafna. Lija meta tara l-kobor tal-proġett hija donazzjoni żgħira fil-verità, dan huwa proġett kbir u li se jagħmel ħafna ġid għaliex meta inti mbagħad tkun imbiegħed minn xtutna u se jkollok litteralment akkomodazzjoni tal-mala livell fejn inti tista' tkun qiegħed tirriżjedi meta tieħu l-kura tant importanti kemm il-pazjenti kif ukoll il-familji tagħhom tara kemm huwa importanti li aħna ninvestu f'dawn il-kawżi ġusti. Intantu li l-jum kienu bosta nies u anke intrapriżi li taw donazzjonijiet notevoli lil Puttinu li anke wassal stejjer taqsim il-qalb u oħrajn ta' suċċess fost il-ġid kbir li tagħmel din il-fondazzjoni.